Sur President, niġi issa għal pensjonijiet. Fil-waqt li għal 25 sena sħaħ kienu minsija, fl-aħħar 3 snin daħħalna diversi miżuri għal firxa wiesa ta' pensjonanti li waslu biex il-pensjonijiet jerġgħu jibdew jiżdiedu. Sur President, is-sena d-dieħla wkoll għar-raba' sena wara l-oħra se nerġgħu nollu l-pensjonijiet. Fil-fatt, is-sena d-dieħla se nagħtu żieda ta' €2.17 fil-ġimgħa lill-pensjonanti kollha tas-Sigurtà Soċjali, ċoe pensjonanti tal-irtirar, romol, tal-invalidità u dawk li jirċievu l-pensjoni tal-età. Din iż-żieda se tkun barra dik maħsuba biex tagħmel tajjeb għall-għoli tal-ħajja. B'hekk, kull pensjonant se jieħu żieda ta' €4.50 fil-ġimgħa. Minn din il-miżura se jkunu qed jibbenefikaw il-fuq minn 92,000 pensjonant u din miżura se tiswa €10 miljun. Biex iż-żieda li qed tingħata lill-pensjonanti, inkluż iż-żieda tal-kola, ma tkunx intaxxata s-sena d-dieħla, sa nerġgħu nollu l-massimu dħul mill-pensjonijiet li mhux se jkun intaxxat għal €13,434. Dettalji ngħataw f'tabella 2.3. Kif sar fis-snin li mgħoddi, madwar 4,500 pensjonant tas-servizz se jerġa' jkollu żieda oħra ta' €200 fl-ammont ta' pensjoni tas-servizz li tiġi injorata fl-assessjar tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali biex bekk is-somma eżentata issa titla' għal €2,466. Imma Sur President, id-darba mhux se nifqu hawn. Wegħda elettorali li għamilna kienet li nkomplu ntejbu l-pensjonijiet tas-servizz billi il-parti li jkunu ikkomutaw biex jieħdu s-somma tibda tkun injorata kollha għal fini ta' pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Bħala l-ewwel pass fit-twettiq ta' din il-wegħda elettorali, mis-sena d-dieħla il-pensjonanti li jirċievu pensjoni tas-servizz u li għandhom 72 sena jew aktar, jew mis-sena d-dieħla jilqu din l-età, ser issir reviżjoni tal-pensjoni tagħhom tas-Sigurtà Soċjali. Hekk, minflok kif dejjem sar sissa li jiġi injorat nofs l-ammont ta' pensjoni tas-servizz li jkun ġie ikkomutat, mis-sena d-dieħla se jibdew jiġu injorati 75% tal-ammont ikkomutat. Fl-ewwel sena tat-twettiq ta' din il-miżura huwa stmat li madwar 2,200 pensjonant se jibbenefikaw minn żieda medja ta' madwar €11 fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom tas-Sigurtà Soċjali. Ma' żmien aktar pensjonanti tas-servizz se jkunu qed jibbenefikaw minn din il-miżura, speċjalment dawk li l-pensjoni tas-servizz tagħhom hija l-aktar baxxa minn ta' oħrajn. Lotja ta' €300 fis-sena lil dawk li għalqu il-75 u li għadhom jgħixu fid-dar tagħhom ser tkompli tingħata tul is-sena d-dieħla. Din lotja Sur President tiswa €9 miljun u minnha jibbenefikaw 29,000 anzjan u anzjana. Fil-budget tal-2014 konna daħħalna għall-ewwel darba bonus, qed insejħulu bonus li beda jitħallas kull sena lil numru ta' persuni anzjani, l-iktar nisa li ma ħallsux biżżejjed bolol biex jikkwalifikaw għal pensjoni minima. Mill-ewwel tal-Jannar li ġej se nkunu qed inżidu dal-bonus b'50 biex bekk dawk li jkunu ħallsu iktar minn sena kontribuzzjoni iżda inqas minn 5 snin, il-bonus jiżdied għal €200 fil-waqt li l-bonus ta' dawk li ħallsu fil-waqt li l-bonus ta' dawk li ħallsu iktar minn 5 snin kontribuzzjoni u m'għandhomx il-pensjoni minima se jiżdied għal €300 fis-sena. Din il-miżura se jibbenefikaw minnha madwar 12,500 persuna. 3 snin ilu konna daħħalna inċentiv sabiex persuni li jibqgħu jaħdmu minflok jirtiraw bil-pensjoni u bekk tiżdidilhom il-pensjoni tagħhom meta jalqu l-età ta' 65 sena u din kienet miftuħa biss għas-settur privat. Mis-sena d-dieħla din l-inċentiva se tiġi estiża għal persuni
li jibqgħu jaħdmu mas-settur pubbliku b'mod gradwali dan dejjem jekk ikun hemm talba mill-impjegat u l-kunsens ta' min ħaddem. Sur President, għal dawk l-aħħar sentejn waqqaft fond li minnu bdew jingħataw ħlasijiet għall anomaliji li setgħu inħolqu tul is-snin minħabba tibdiliet fis-sistema tal-pensjonijiet jew għal raġunijiet oħra. Għat-tielet sena konsekuttiva se nallokaw 11 miljun euro fondi biex jiġu indirizzati dawk l-inġustizzji tal-immodi li jolqtu aktar minn 7,000 benefiċjarju. Jew l-eredi tagħhom. Tul is-sena d-dieħla wkoll se jiġu fit-tmiema il-proċess li biex jitħallsu l-arretrati tal-pensjonijiet tal-eks ħaddiema tal-Malta Electricity Board jew l-eredi tagħhom. Government Savings Bonds. Wara s-suċċess ta' dawn l-aħħar sentejn għal ħruġ ta' Savings Bonds 62+, indirizzati għal dawk li għalqu 62 sena, fejn il-fuq minn 14,000 pensjonant ipparteċipaw fil-ħruġ ta' dawn il-bonds, se nkunu qegħdin nerġgħu noħorġu bond simili matul is-sena d-dieħla. Dan fl-isfond li r-rati tal-imax tal-kontijiet bankarji fissi baqgħu baxxi u mistenni li l-fuq minn 6,300 pensjonant ġdid se jkunu eligibbli għal dan il-ħruġ.